kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mew tal-midner jina marriċ jizda joġobni li jerġa' lura nidri ħażina u jibda Għatuni widen u għarsu lejja jisimu leħin u tidurru patnamel ma'kum li jibqal dejjem dini mħabti skont il-wedin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija f'din il-mixja tagħna tar-Randan li issa qed toqrob it-tmiem tagħha. Nitolbu l-mulej jenna ħalli ta' bilħaq nibqgħu nidħlu fil-fond ta' dal-misteru ta' dan Alla li tant ħabna li mhux biss sar bniedem għalina imma ibati u jmut fuq is-salib għalina. Fi-skitt ta' qalbna nitolbu maħfar lil mulej għal ħtijietna. Inti tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Inti r-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Kalinu u Ġorġa Zammit. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talpum li tagħna u żomm minna sħiħa t-tama li aħna nqiegħdu fil-ħniena tiegħek. Naddafna mitbajja ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abram inxteħed wiċċu fl-art u Alla kellmu u qallu: Hawn jien, ara il-patt tiegħi miegħek. Int tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abram imma Abraham ikun ismek għax missier ta' ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena nkattrek fuq li nkatrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slaten joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt tal-dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustier, l-art kollha ta' Kanan, biex tkun tiegħek għal dejjem, u jiena nkun Alla tagħhom. U Alla żied jgħid lill-Abraham: U int iżżomm il-patt tiegħi, int u nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu
Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna, mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Gloria u tifqir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: tassew ngħidilkom li min ħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu li għandek xitan fik? Abram miet u l-profeti wkoll u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet u l-profeti wkoll mietu. Int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier, dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom. U madankollu ma araftuhx, imma jien nafu. U kieku kelli ngħid li ma nafux, kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara il-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas għalaqt il-50 u rajt lil Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom, qabel ma kien Abraham jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbuhulu, imma Ġesu nħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti waħda mill-kelmiet li sikwejt nisimgħu u xek fil-Knisja li forsi ma tantx nirriflettu fuq għax drajnija, imma kelma li fil-lingwaġġ li nużaw ma tantx tintuża hija l-kelma patt. U xek anke fil-kelmiet tal-konsagrazzjoni nisimgħu konsagrazzjoni tal-kalċi, nisimgħu il-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem u xek. Xi tfisser il-kelma patt? Il-kelma patt tfisser kuntratt, ftehim, kuntratt imma kif se naqbad ngħid li verament jorbot. Infatti meta Alla kif smajna fl-ewwel qari llum, Alla jagħmel dan il-patt ma' Abraham l-ewwel wieħed u xek l-ewwel darba. Is-sinjal tal-patt kif kien isir dak iż-żmien kien billi jaqdu xi annimali, mhix xajta, kienu jaqsmuhom fit-tnejn, joqtluhom jaqsmuhom fit-tnejn. Ipoġġu nofs hawn u nofs hemm, int toqgħod hemm u jien hawn, nersqu lejn xulxejn, inlissnu l-kelmiet tal-patt jew tal-ftehim li kien ifisser li min jikser dan il-ftehim jiġilu bħal dan l-annimali. Sewwa jiġifieri dak iż-żmien kienx hemm nutara biex irsir ftehim, kienet il-kelma li torbot u xek. Alla ħares kien hekk illum. Il-patt li Alla għamel ma' Abraham x'kien ifisser? Ifisser li Alla joqrob lejn il-bniedem u xek. Il-bniedem ma jistax jagħmel patt ma' Alla li ma jafux.
Mena il-Bibja kollha tkellemna minn dan il-patt. Din il-ġrajja li fija tant qawwija u tant sabiħa li kbar ġrajja tal-istorja tal-umanità li fija Alla jersaq lejna biex aħna nkunu nistgħu nersqu leħ, biex aħna nifhmuh, biex jurina kemm iħobbna. U l-quċċata dan il-patt fejn tintlaħaq eżis ħuti? Tintlaħaq f'Ġesu. Però qabel nitkellmu minn Ġesu, mena smajna fl-ewwel qari llum mhux hekk Alla qed jagħmel dal-patt ma' Abraham. U l-kelmiet tal-patt kienu jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi. Dan il-patt imbagħad infatti anke fis-Salm mhux hekk illum irrepetejna, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Dejn l-imħabba li għandu li juwiet lill-poplu tiegħu. Dan il-patt imbagħad kien intesa' u xek Abraham, Isaac, Ġakob u Ġuseppi jispiċċaw l-Eġittu, poplu tal-Alla jispiċċa l-Eġittu, jgħaddi ħafna żmien u jintesa' l-patt. Meta Alla joħorġu bil-qawwa ta' Mosè, jerġa' jġeddet il-patt fuq il-muntanja Sinaj. Patt issa taħt forma ta' liġej. Men Alla jħares il-poplu tiegħu u l-poplu josserva l-liġej. Il-liġi kienet perfetta fija nnifisha, però l-bniedem mhux perfett. U x'hekk dal-patt kien destinat li jitkisser. Infatti jekk kien maħsub ta' l-iskop tiegħu kien li l-bniedem jaraf l-inkapaċità tiegħu li jħares il-patt. Alla jkun fidejl għal kelmiet tal-patt imma l-bniedem mhux kapaċi jkun fidejl. U infatti smajna l-ħatla dara kemm jorbot il-qari, Ġeremija fl-ewwel qari, li issa Alla jwiegħed patt ġdejd. Patt mhux miktub fuq twavel tal-ġebel, imma miktub fil-qalb tal-bniedem. U kif jiġġedded dan il-patt? Kif ngħaddu minn patt destinat li jitkisser għax il-bniedem dajjef u jidneb għal patt li issa jkun imwaqqaf għal dejjem? Għax Alla tafu x'għamel eżiskuti ħaġa inkredibbli ta'. Men jekk fil-bidu l-patt naħħa kien Alla u naħħem il-bniedem, issa Alla jagħmel ħaġa inkredibbli, jaqsamu fil-persuna ta' Ibnu Ġesu jiġiju għan-naħħa tagħna biex niftehmu, jsir bniedem bħalna biex iwettaq il-patt u stess għalina, mhix sajta. Minn fuq is-salib Ġesu hekk qed jagħmel dan il-patt issa eżis ħuti, mhux hekk li jwettaq Ġesu fuq is-salib huwa patt miktub mhux bil-linka biex niftehmu, ma patt miktub bid-demm ta' Ġesu. U għaliex mhux hekk jinkiteb fil-qalb tal-bniedem xi tfisser? Tfisser issa tant Alla juri l-imħabba tiegħu lejn il-bniedem, mhux hekk. Araw is-salib ta' Ġesu. X'i fisser is-salib ta' Ġesu? Ifisser kif jgħidilna San Pawl. Alla hekk ħabb lid-dinja, mhux hekk, Alla hekk ħabb lill-bniedem li lanqas il-libnu stess ma ħelisa, ma żamm għalih tfisser, imma taħarina wkoll. Alla li tagħna il-ħajja tagħna kull ma d-dinja u kull ma fija ma kienx biżżejjed. Tagħna saħansitra lill-libnu eżis ħuti, u dan huwa l-patt li ma jitkissirx issa. Il-patt li Alla tant iħobbna li l-imħabba tiegħu l-ebda dnub laqqas id-dnubiet kollha tad-dinja mill-bidu sal-aħħar ma jistgħu iżjed ikkissruh dan il-patt. Għax issa wettqu Ġesu f'isimna l-koll. Ġesu fuq is-salib iwettqu f'isimna l-koll. U għalhekk il-ħadd għadna mbagħad fil-Vanġelu qalilna meta nkun merfuħ mill-art niġbed il-bnedmin kollha lejja. X'inhi din il-kalamita li tiġbed il-bnedmin lejn Ġesu? Hija l-imħabba tal-Alla. Li nidimbu kemm nidimbu aħna, Alla l-imħabba tiegħu ma tfalli qatt, anzi jibqa' ifittex li jirbaħna u x'hekk bħal raj li jfittex in-naġa l-mitlufa bil-imħabba tiegħu. U naraw illum fl-Evanġelju min naħħa l-Lut u min naħħa Ġesu ma jistgħux jifhmuh. Min jisma' kelmti ma jara qatt il-mewt u ma qegħdin jaħsbu u qed jitkellem mill-mewt. Il-Bibja ħafna drabi meta titkellem mill-mewt ma titkellemx mill-mewt tal-ġisem. Imma x'inhi l-mewt verament? Li Alla ħares qatt titlef l-Alla għal dejjem, dik hija l-mewt. Mela Ġesu minn dik il-mewt qed jitkellem, min jisma' kelmti ma jasal qatt li jitlef l-Alla għal dejjem, u ma jaħsbu qed jitkellem il-mewt tal-ġisem, issa nafu li inti giddieb, eċċetera, u jibda dan il-kumbattiment. U Ġesu jilħaq il-quċċata tad-diskors tiegħu fil-li jirrivela min hu. Jirrivela li huwa Alla qabel ma kien Abraham jiena hu qed jgħidilna Ġesu. Din id-dikjarazzjoni għal Lut ħaqqa l-kundanna tal-mewt. Għalina
tfisser li nħarsu lejn Ġesu fuq is-salib, naraw kemm iħobbna Alla li sar bniedem għalina u bata u miet għalina fuq is-salib, eżis ħuti. Ejjew illum hekk kif qegħdin noqorbu għat-tmiem tar-Randan imqaddes, inġeddu l-fidi u l-imħabba tagħna lejn Ġesu. Ġesu li tant iħobbna b'dik l-imħabba li laqqas moħħna ma jista' jifhimha. U meta nisbaljaw u meta nidimbu, ejjew nerfgħu għajnejna lejn is-salib ta' Ġesu. Għax Ġesu jerġa' jkun dak il-kalamita li tiġbidna leħ, li tħeġġiġna biex nindmu minn nobietna u niftakru kemm iħobbna Alla. Alla li ma jabbandunana qatt, Alla li ma jitlaqna qatt. Amen. Mu bil-wieqfa jogħġobkom. Alla ma ħelisiex lill-Ibnu l-waħdieni imma offriħ għalina l-koll u miegħu tagħna id-don ta' kollox biex nakkwistaw il-ħajja ta' dejjem, infaħruh u nitolbuh bil-fiduċja, mulej iġbed lejk il-ħlejja kollha flimkien. Għal poplu Nisrani biex jikber fil-fidi tal-patt il-ġdejt ta' Kristu msallab u glorifikat, nitolbu mulej iġbed lejk. Għal poplu Ludi biex iħaddan il-vera fidi ta' Abraham u jasal għal verità sħiħa, nitolbu mulej. Għal ġenituri li jixtiequ d-don tal-uliet biex Alla jippremja il-fidi kbira tagħhom, nitolbu. Għalina biex nilqgħu u nħarsu l-kelma tal-ħajja lis-salvana billi nemmnu f'Ġesu Kristu ibnek bħala l-mibgħut tiegħek, nitolbu. Ħankomplu nitolbu għax-xita eżis ħuti f'dan l-aħħar żmien tal-istaġun tax-xita, nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja u nitolbu minn qalbna l-xita ta' grazzi mis-sema eżis ħuti f'dan l-aħħar fażi tar-Randan u l-ġimgħa mqazza, u speċjali jekk hemm nixtieq minn qalbi li l-kull Malti wawċej li forsi tbedu xi ftit mill-fidi nippreżentahom f'riġlejn Omna Marija biex tlaqqaħħom ma' Ġesu bina. Hekk nitolbu ħafna għal dawk ħudna li forsi għallejt m'għandhom l-ebda ħsieb li jersqu lejn il-mulej, li jersqu lejn il-quddiesa, lejn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Għid, lejn is-sagrament tal-qrar. Nitolbu ħafna lihom. Min qalbna nsellmu lilkom eżis ħudna hekk li issegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, għandna fiduċja kbira fikom l-anzjani, eżis ħuti, anzjani u morda, u dawk li qed ibatu. M'hemm l-ebda talba ikbar li nistgħu nagħmlu aħna l-bnedmejn minn meta naċċettaw is-slalib tal-ħajja u naqduhom mas-salib ta' Ġesu f'talba. U hekk għalhekk ngħidilkom eżis ħuti aħna lkoll li forsi nħossuna mtaqla xi ftit mis-salib. Ejjew f'da żmien hekk inħarsu lejn Ġesu b'fidi, naqdu d-batija tagħna ma' tiegħu għas-salvazzjoni tad-dinja għal dawk li huma mbeda ħajjersqu lejh. Fiskiet nofru t-talba tagħna lill-mulej. Mulej Alla tagħna, fi Kristu l-medjatur tal-patt il-ġdejtu ta' dejjem, għamel aħna li ġejna imqatsejn fil-mewt tiegħu fuq is-salib, nirċievu l-wirt ta' dejjem li twiet lilna bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawndejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li noffrulek u għamel li jkun jiswa lina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna. Il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbejr intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall rwieħ ta' ħutna Kalinu u Ġorġa Żammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Mena l-garanzija li Alla jħares il-patt, iżomm mal-patt, mhuwiex id-dem tal-annimali, mhuwiex xi pinna fuq biċċa karta, huwa d-dem ta' ibnu u xekk. Kull meta s-saċerdot jerfa' l fuq u jgħid bi Kristu ma' Kristu fi Kristu li Alla l-missier qed jgħidlu ftakar fil-weda tal-imħabba tiegħek għalina. U aħna ngħidulu aħna nwedu li nħobbuk tant kemm ħabbejtna u xekk dak li ngħidu. Hija weda ta' mħabba li Alla jħobb lilna u li aħna nħobbuh lura. Aħna dgħajfejn ma nistgħux inwettquh il-patt imma wettqu Ġesu fisimna l-koll. Ejjew għalhekk waqt li nagħmlu ħilitna kollha biex inwieġbu għal din l-imħabba tagħna murija f'Ġesu msallab. Hekk billi ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalin. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi bnikitha għal dnubieti wiskefni. Ħenna li, ja ħenna li, o Ġesu, skur għad ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis bħal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid.
Alena kolla sita kollox jinwarrab biex jaħasra jissil fruħa flok tjubitek jinġarrab henna lija o Ġesu skur għad manżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammaħartek qalb miskif rama salib waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bożżat ħabib. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Ejjew eżis ħuti nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq din l-art, fil-ħnina tiegħek atina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Ejjew eżis ħuti ngħidu flimkien tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u minn qalbi jekk nixtieq noffrihom għal dawk ħutna Maltin wawċin li forsi għal dan iż-żmien qaddejs m'għandhomx ħsieb sa issa li jersqu lejn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Għid lejn is-sagrament tal-qrar biex hekk il-qawwa ta' Ġesu għat-talb t'Ommu Marija tixbidhom leħ. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Wieqfa kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi midlen ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha nifet sejf